Issa konfermata. Il-gvern ta' Roberta Bela kien jaf bil-periklu fid-dar tal-anzjani ta' Bormla b'riskju għall-anzjani kollha residenti hemmhekk. Iżda għażel li jieħu azzjoni dwar dan meta beda jaqal konkret. Il-Ministru tal-Anzjanità attiva ġewwa Tjena Bela waqt diskussjoni mad-Deputat Nazzjonalista David Aġus fuq ix-Xandir Nazzjonali ikkonferma li minkejja li kien hemm dokument li ilu li tlesta sentejn l-ebda azzjoni ma ttieħdet għas-sigurtà tal-anzjani. L-akbar tħassib dwar din ir-residenza li nbniet fl-1997 kien fuq il-livell ta' saħħa li kellu l-konkrit fejn f'ċerti partijiet tal-binja is-saħħa tal-konkrit kienet iktar dgħajfa minn partijiet oħra. Il-Partit Nazzjonalista qed jappella biex issir inkjesta dwar id-dar tal-anzjani ta' Bormla għaliex ir-residenti l-ħaddiem u l-qraba tagħhom ħaqhom ikunu jafu għalfejn din il-binja għandha problemi strutturali tant li trid titwaqqa'. Meta nitolbu inkjesti mhux qed nitolbuhom frivoli biex affarijiet bħal daw f'pajjiżna ma jerġgħux isiru. Id-Deputat Nazzjonalista David Aġus qal li binja ma tiddeterjorax f'qasir żmien u bekk il-Gvern missu azzjoni qabel. Il-Ministru jew il-Gvern kellu żmien biex jippjana. Mela biex tippjana u llum kif qal il-Ministru xi ħaġa naf kif tippjana l-affarijiet tal-politika, inti trid il-flus. Jekk trid il-flus bħala Ministru, il-flus tġibhom il-budget. Fl-aħħar budget tal-Gvern Laburista 2023, din id-dar ta' Bormla imkien ma semmiet. Naqblu? Imkien. U finanzi għaliha m'hemmx. Mela x'inhu l-planning? Fejn hu l-planning? Madankollu l-Gvern mhux tal-jażel li ħalli l-anzjani f'periklu kbir li possibilment jaqas saqaf iżda saħansitra naqas milli jikkomunika mar-residenti dwar dak li kien qed isir u minflok għażel li jgħidilhom biss li fi ftit jiem se joħorġu minn din ir-residenza. Il-kritika li forsi ma ġiex ikkomunikat malajr kemm jista' jkun dik naċċetta.